Qabela f'nofs kriżi bla preċedent wara r-riżenja ta' deputat Prim Ministru l-insistenza li jibqa' jiddefendi l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna minkejja l-akkużi ta' frodi fil-konfront tiegħu taħt tinda f'Santa Luċija, il-Prim Ministru injora għal kollox is-sitwazzjoni preżenti. Dan wara jiem ta' appelli minn diversi korpi kostitwiti, NGOs u mijiet ta' akademiċi u issa mhux tal-li qed jinjorhom tal-li sansitra qed jattakkhom. Wara illi tħabbret dimostrazzjoni mis-soċjetà ċivili bil-partiċipazzjoni fost oħrajn tal-Moviment Graffiti, l-UHM Voice of the Workers, Repubblika, l-KSU u l-KNZ, Roberta Bela insista li l-poplu ma jridx protesti. Għaliex hekk ħaqqu dan il-poplu għażiż tagħna mhux teddit, mhux protesti. Laqdiet qed jappellaw sabiex il-Gvern ma jibqax jattakka lill-ġudikaturi u l-ġurnalisti filwaqt li sejħu għar-riżenja tal-eks Ministru Edward Cicluna minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Santa Luċija, il-mexxej tal-Labor is-sokta bir-retorika negattiva u partiġġana kontra l-Partit Nazzjonalista kif ukoll kontra l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzili, l-istorja uriet li dejjem fittex laqda f'pajjiżna tant li kien l-unika Prim Ministru li għażel bħala President tar-Repubblika ta' Malta persuna mill-kamp politiku oppost, ċoe lil Giorgia Bela. Filwaqt li kompla bil-politika tal-aħna u l-huma, Roberta Bela naqas milli indirizza l-kriżi li għandu fil-kurituri ta' Kastilja u fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Naqas milli indirizza l-kriżi li ġab fuq u stess bl-inkjesta Vitals, naqas milli indirizza l-kriżi illi għandu bl-iskandlu tal-benefiċċji soċjali u naqas milli jispjega kif se joħroġ lill-poplu mill-kriżi illi daħalna fiha.